Ili membru tal-Kamra. Sewa. Madwar 20 sena naħseb aħna l-fabrika ila 25 sena u ma l-ewwel ftit snin ma ftakarx eżatt id-data konna seħibna, probabbilment konna seħibna mal-FOI dak iż-żmien. Ġifieri eventwalment meta sar il-merger imbagħad awtomatikament tħallna fil-Kamra tal-Kummerċ għax aħna industrija ġifieri konna nkunu fl-FOI. U li dawn l-aħħar issa kważi 7 snin fil-Kunsill tal-Kamra tal-Kummerċ ġifieri kull sentej ikun hemm elezzjoni jiġi elett il-Kunsill u jiena ġejt elett tal-ewwel darba kważi 7 snin ilu saċċament f'Marzu jkunu dawn l-elezzjoni. U xir kiedi l-rwol ta' President? Ara, l-ewwel nies jirrikjedi ħafna commitment. Għaliex jekk ma tkunx il-ħin kollu preżenti at least mentalment, jekk mhux fiżikament, jiġru ħafna affarijiet għax għandek ħafna setturi differenti, għandek il-policies kollha b'xi mod jaffettwaw in-negozju, għandek ħafna membri li kulħadd għandu l-concerns tiegħu u l-prijoritajiet mhux ta' kulħadd huma l-istess għax inti jekk jiġri xi ħaġa fis-settur tiegħek għalik ħadd tkun priorità l ħadd ieħor mhijiex. Jiġifieri trid tkun mentalment preżenti, trid tkun kapaċi tisma' ħafna, għaliex ovvjament inti kollhom li toqgħod paċ jekk ma tkunx smajt qabel. U ma tistax tkun espert f'kollox, impossibbli. Ġifieri titgħallem ħafna u titgħallem malaj fil-verità. Hija dik l-iktar element diffiċli tal-rwol tiegħek li intom tant irrepreżentaw industriji differenti li biex ovvjament impossibbli li tkun espert fuq l-industrija kollha. Biex naħseb hemm talent partikolari fej wieħed jidħol fir-rwol fej irid jirċievi ħafna informazzjoni minn oqsma differenti. Speċi naħseb l-skill tiegħek hija li jirnexxilek tarbel dawn l-informazzjoni kollha. Importanti li tkun oġġettiv kemm tista' meta tisma' għaliex kulħadd ikollu l-bias tiegħu ġej mill-fatt li ġej minn settur partikolari. U inti trid dejjem tipprova tigwida l-kull settur biex dak is-settur jirnexxi, però l-komplement tal-ekonomija tirnexxi wkoll, jiġifieri ġieli jkollok pożizzjonijiet li forsi jkunu konfliġġenti bejn setturi differenti u x-xogħol tal-Kamra tal-Kummerċ huwa li proprju tgħin il dawn is-setturi jaraw il-perspettiva ta' xulxin u nħorġu f'pożizzjoni li tkun fl-interess nazzjonali wkoll mhux biss fl-interess ta' settur partikolari jew individwu partikolari, eċetera. Jiġifieri dan huwa parti importanti mix-xogħol li tagħmel il-Kamra tal-Kummerċ anke biex il-proposti tagħna jkunu solidi, jkunu jamlu sens fil-qafas sħiħ tal-pajjiż, mhux f'dak il-mument għal dik iċ-ċirkostanza biss.